Uħut mill-membri fil-kabinet ta' Roberta Bela jidru li huma kuntenti li twettqu biss 2 minn 23 rakkomandazzjoni tal-Grupp Greco dwar il-korruzzjoni fil-waqt li oħrajn lanqas biss jafu x'fih ir-rapport jew ma kinux komdi jikkummentaw. Dan ħareġ mill-ewwel reazzjoni ta' uħut mill-Ministri u Segretarji Parlamentari meta mistoqsija minn Net News wara li r-rapport ta' dan il-grupp li jiffoka fuq il-ħidma tal-pajjiżi Ewropej kontra l-korruzzjoni indika biċ-ċar il-falliment tal-Gvern ta' Bela f'dik li suppost kienet priorità għal ħidma politika tiegħu. F'konferma li l-Gvern qed jagħmel ftit li xejn, il-Grupp Greco li jaqa' taħt ir-responsabilità tal-Kunsill tal-Ewropa saħansitra tefa' pressjoni akbar fuq Bela biex iwettaq fil-prattika ir-rakkomandazzjonijiet li għamillu fi żmien sena u nofs. Mistoqsi dwar dan, il-Ministru Bajrin Kamilleri konferma il-falliment tal-Gvern ta' Bela tant li spiċċa bi kliemu stess jammetti li ħafna mir-rakkomandazzjonijiet għadhom parzjalment implementati. Hemm żewġ rakkomandazzjonijiet li huma full implemented u l-pjata rakkomandazzjonijiet huma kollha partial implemented. Fil-waqt li l-Ministru Jonathan Attard li ntanżel minn Bela nnifsu biex jidħol fil-Parlament qabel l-aħħar elezzjoni u issa membru tal-Kabinett, l-ewwel weħel mad-domanda li għamilnilu sakemm imbagħad stqar li qed jieħdu l-Greco bis-serjetà. Ministru, x'jidherlek dwar ir-rapport Greco? Aħna nagħtu kull rakkomandazzjonijiet naħseb bis-serjetà. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri ipprova jmeri sewwa magħruf billi qal li saru aktar minn żewġ rakkomandazzjonijiet għalkemm f'nifsi ieħor ammetta li l-Gvern għadu ma wasalx. Saru ħafna aktar rakkomandazzjonijiet u fil-fatt kien ċertifikat ukoll li mixjin fit-triq tajba u implementazzjoni tiegħu. Oħrajn bħal-Ministru Rodrigo Galdes kienu skondi tant li baqgħu deħlin mingħajr ma wieġbu. Ministru, soddisfatt bir-rakkomandazzjonijiet Greco? U minnaħa tagħha s-Segretarju Parlamentari Alison Zerafa Civelli, oħt il-mara tal-Prim Ministru, tidher li ma kellix idea dwar xiex qed nistaqsuha, tant li qaltilna li għandna nsegwu mill-midja. Onorevoli, x'taħseb dwar rakkomandazzjonijiet Greco? Skużi? Rakkomandazzjonijiet Greco, x'taħseb dwarhom? Insegwu dak li qed nisimgħu fl-aħbarijiet. Dan kollu seħħ wara li kien espress tħassib serju mill-Greco għal fatt li l-Gvern ta' Roberta Bela għadu ma fassal l-ebda tip ta' strateġija ċara fil-ġlida kontra l-korruzzjoni.